Is-slogan tal-Partit Nazzjonalista Futur fis-Sod jissara f'lista sħiħa miġbura fil-programm elettorali li fost oħrajn jitellaw fl-ogħla livelli il-livelli tal-edukazzjoni, is-saħħa u anke jkomplu jinħolqu l-impjiegi. Dan kollu jista' jsir finanzi fis-sod. Dan sostnieħ il-Prim Ministru u l-Kap tal-Partit Nazzjonalista Lawrence Gonzi f'intervista li xandret il-ħadd filgħodu fuq Radio 101 immexxija minn Roberta Avellino. Matul l-intervista il-Prim Ministru semma kif it-tnejn il-Partit Nazzjonalista se jkun qed jippubblika l-kalkoli kollha tal-proposti tiegħu. Għall-ewwel darba il-Partit Nazzjonalista se jippubblika u dan se nagħmluh għada it-tnejn il-kalkoli kollha tal-miżuri kollha li għandna fil-programm elettorali, kemm jiswew u minn fejn se nġibu flus, kif se niffinanzjawhom. Se nagħtu d-dettalji. Se nagħtu d-dettalji li jispjegaw li dan il-programm għandu lista ta' inizjattivi li mhux biss huma sostenibbli, imma li huma ser ikunu xprun stimolu għat tkabbir ekonomiku f'pajjiżna. Il-Prim Ministru refera għal diversi inċentivi imniżla fil-programm elettorali fosthom ta' sick leave ta' child care centers u tablets għall istudenti mill-Year 3 sal Form 5 li permezz tagħhom it-teknoloġija tinġib iktar viċin tal-istudenti. Inċentivi oħra huma fl-oqsma tad-diżabilità li fost oħrajn jisaħħu l-inċentivi biex min jħaddem persuni b'diżabilità jifranka l-bolla u l-Gvern jassigura li jżid ir-rata minima ta' 2% ta' persuni b'diżabilità impjegati ma' organizzazzjonijiet pubbliċi għal 4% u mhux dan biss. Fil-5 snin li ġejjin ser nwaqfu ċentri apposta ta' sheltered workshops biex min ma jkunx jista' jmur jaħdem ġo fabbriki, ġo shop floor, ġo posta xogħol li huwa posta xogħol fabbriki li għandna fid-dinja tax-xogħol. Noħolqu aħna ambjent fejn daw il-persuni xorta jkunu jistgħu jmorru fil-posta xogħol però jsiru servizzi adattati għal bżonnijiet partikolari tagħhom. Il-Prim Ministru semma wkoll kif dak li ma ntlaħaqx fl-aħħar leġislatura jsir fil-leġislatura li jmiss bħal-liġi tal-koabitazzjoni u whistleblower. Bil-finanzi fis-sod jkomplu jissaħħu l-oqsma tal-edukazzjoni, tas-saħħa, l-inċentivi lejn għawdex u jkompli jissaħħaħ ukoll il-qasam tat-turiżmu grazzi għall-aċċessibilità.